F'pajjiżna huma 3200 persuna b'diżabilità fl-età ta' bejn il-35 u 59 sena u li għaldaqstant għandhom ġenituri u familji anzjani li jibdew jaħsbu ser jiġri minn uliedhom meta huma jiġu nieqsa. Fid-djar li hawn bħalissa l-persuni b'diżabilità iżda hawn biss 70 post. Waqt il-Breakfast News ta' One, Lawrence Borch mill-Laqda Nazzjonali ġenituri ta' persuni b'diżabilità wara l-inkwiet tiegħu ta' ġenituri oħra bħalu ta' persuni b'diżabilità għall-futur tal-ulied tagħhom. Kollox dawna forsi qishom madwar 70-80. Sa daw saru daħħar 10 snin. Naraw dak il-figuri kollha. Meta ħajġu indirizzati dawn. Fl-aħħar jiem il-mexxej laburista Joseph Muscat nieda proposta importanti li bi gvern ġdid meta l-ġenituri tal-persuni b'diżabilità jiġu nieqsa, dawn il-persuni jkollhom tistennihom sistema ta' kura u residenza fil-komunità f'dar privata jew komunitarja ta' daqs żgħir. Proposta li fi kliem Lawrence Borch ta' twens lill-ġenituri ta' persuni b'diżabilità. Ħareġ din il-proposta li hija fuqta u qed inserħu ħafna moħħna aħna kienet naqra ta' wens għalina. Lawrence Borch jgħid li preżentament ġenituri ta' persuni b'diżabilità li jirrikorru għal trust biex jiffinanzjaw il-futur ta' wliedhom qed ikunu intaxxati ħafna mill-gvern. Bil-proposta tal-Partit Laburista, gvern ġdid jinċentiva l-użu ġenwin ta' trust biex riżorsi finanzjarji, assi u l-wirt li jitħalla mill-ġenituri u persuni oħra li l-ulied b'diżabilità jiġu użati bl-aħjar mod fejn ir-regolatur ikun l-istat u jkunu eżentati mit-taxxi relatati. Nagħmlu public-private partnership bħalma semma Dr. Muscat. Innejdlek illi kellhom isiru daw ir-riformi ħajkun hemm ħafna ġenituri li jitħajru jidħlu fihom daw l-iskemi.